Waqt li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista komplet tattakka l-investiment fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna, il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-saħħa Stephen Spiteri kellu jammetti li l-kumpanija Steward Healthcare se tkun għassa l-pajjiżna. Fl-aħħar tas-sena li għaddiet, tħabbar li Steward Healthcare l-akbar kumpanija Amerikana fil-qasam tas-saħħa għażlet lil Malta u se tkun qed tieħu taħt idejha t-tmexxija ta' 3 sptarijiet mingħand il-Vitals Global Healthcare. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius u d-Deputat Nazzjonalista Stephen Spiteri inqabdu f'sensiela ta' kontradizzjonijiet. Dan tal-aħħar ikollu jammetti li Steward Healthcare għandhom esperjenza u track record kbir. Kumpanija li hija Amerikana, għall-inqas li l-kumpanija għandha track record fil-qasam tas-saħħa li x'tmexxi sptarijiet ġewwa l-Amerika. Acknowledġjajt il-fatt li Steward Healthcare għandha track record fil-medical. Għaxekku, tmexxi sptarijiet, jidher li hemm xi 37 sptar li tmexxi. Bħala oppożizzjoni ħankunu aktar kuntenti li għandek kumpanija li għandha track record fil-qasam tas-saħħa. Bħala tabib għamilt ir-riċerka tiegħi, tidher li hija kumpanija li qiegħda fil-qasam tas-saħħa li hija asset. Minkejja dan, l-Oppożizzjoni xorta baqgħet tfittex li tkun negattiva u minkejja li għal diversi drabi Spiteri saħaq li din il-kumpanija għandha track record, xorta prova jqajjem dubji dwarha din id-darba għax kumpanija Amerikana. Iżda hemmhekk ukoll aħna għandna id-dubji l-mistoqsijiet tagħna. Is-sistema Amerikana f'dik li kura tas-saħħa hija sistema li hija adattata għal pajjiżna. Spiteri kompla jażel li jkun negattiv fi kliemu u saħansitra maqdar l-impenn tal-Gvern fejn tejjeb is-servizzi tas-saħħa għall-għawċin, servizzi li kapaċi jfissru d-differenza bejn ħajja u mewt ta' persuna. Rajna il-kuntratt tal-ambulanza bl-ajru l-Air Ambulance ta' $1 miljun fis-sena. B'reazzjoni, il-Gvern qal li jaqbel li ssir diskussjoni fil-Parlament dwar dan l-iżvilupp pożittiv u propona li d-diskussjoni ssir fil-plenarja tal-Parlament sabiex tingħata l-importanza kollha li xirqilha. Il-Gvern fakkar ukoll lil David Agius li fuq inizjattiva tal-Gvern stess il-kuntratti ffirmati dwar it-tliet sptarijiet qegħdin diġà l-iskrutinju mill-Awditur Ġenerali. Il-Partit Laburista nnota li meta l-Oppożizzjoni kienet fil-Gvern ħallit dawn l-isptarijiet jaqgħu biċċiet u waqt li qabel kellha problema bil-Vitals Global Healthcare għax kienet tgħid li m'għandix esperjenza, issa għandha problema bi Steward Healthcare għax ma toġbux is-sistema Amerikana.